xaħat nominani għal Content Creative Spotlight. Kif għajt nibki. Imma naħseb issa ħanerġa' ninżel Malta ġimgħa oħra. Nibbilanċjat jew. Mela ta' Good morning, bonjour, goedemorgen. Illum is-sibt tarġajt ħanibda vlog fil-weekend. Provajt nwiet li l-nifsi li ħanibda vlog matul il-ġimgħa biex jisni nurikom daqsxejn il-ħajja matul il-ġimgħa kif qed tkun. Imma mhux ħanikdeb bħalissa vera stressjata, għandi ħafna x'nagħmel u just it-to-do list dejjem tikber u mhux inlaħħaq. Għalodu daqsxejn tard kelli bżonn norqod ukoll bl-istress mhix jirnexxi li norqod sewet. Nisbta nbaħ kmieni imma nipprova norqod kmieni ma jirnexxilix nibqa' naħseb insomma ħafna affarijiet. Imma ħanaqsam magħkom daqsxejn news. Qiegħda fil-bedroom rġajt bħal video li għadda għax Daniel qed jilgħab il-PlayStation u qed jitkellem ma' ħabib tiegħu. So ħanitfakkom daqsxejn hawnhekk għalissa. Oh my god. Mela, il-ġimgħa li għadda kont tax-xogħol nirċievi message minn għand Free Hour. Ma kontx qed nistennih, by the way. So ma nafx tafux imma Free Hour mis-sena l-oħra bdew il-Youth Awards u dit l-edizzjoni tagħhom li ħajamlu dis-sena u kien hemm nominazzjonijiet miftuħin il-ġimgħa l-oħra telat li xi post fuq Instagram ovvjament għax insegwihom. Imma ma tajtx kasa, fis-sens mhux ma tajtx kasa, kien hemm nominazzjonijiet imma ma kontx naf li hemm dil-kategorija. Imma bażikament xi ħadd innominani għal Content Creative Spotlight għal l-award. Bażikament jiena finalista u meta jitla l-video ġa ħatkun nixterdet l-aħbar u hekk. Imma għadkom qastafu mhux il-bieraħ illum x'inhu s-sibt, le l-ħamis kont ix-xogħol. Għaddew jumejn minn sirt naf. Ma nafx vera dak il-ħin qed wejja. Dak il-ħin bdejt ngħid fraħt ovvjament għax ma kontx naf li nominata anything u asnaf minn in-nominani diki. So il-fatt li ġejt nominata naħseb at least forsi minn nominani ma jgħidli minn xi ħadd li ġest jara il-videos tiegħi u tipo jsegwini fuq social media u qal taf min taħseb nkunu tajb innominaw il-Maraja, ħannomina l-Maraja. Hekk dak il-ħsieb vera misli qalbi, issa jiena, again, Juliet, I feel like I am a nobody, at least, sa sena l-oħra nis li kienu jafu minn jiena u ma nis li nafu għandi relazzjoni magħhom diretta ġifieri. Imma sa min isegwini li qatt ma ltaqa' miegħi u vera jieħu gost jarani u nirċievi messaġġi wkoll fuq Instagram jew niltaqa' man-nies l-airport jew ir-Rabat li jafuni u li jieħdu gost jismawni hekk. Ma nafx, vera, għandi ħafna apprezzament, vera kontenta u l-biraħ ukoll kif tilkom kont daqsxejn stressed u overwhelmed dil-ġimgħa. Ovvjament the news vera it uplifted me ħafna għax it's making everything I'm working hard towards worth it. So il-biraħ fqajt nibki, apparti li kont vera overwhelmed mort nara l-ewwel video li qatt tfajt jiena. U nsejt xett u bdejt nisimgħu hekk. U bdejt nisma' li l-nifsi ngħid ċertu affarijiet bħal qiegħda f'post tajjeb f'ħajti u ma nafx bdejt ngħid iktar li vera kuntenta. Kif qajt nibki għax bdejt ngħid ara naqa' wkoll, ara naqa' mar. Taf kemm ilek titbal u qiegħda f'punt vera kuntent f'ħajtek, you should be grateful għaliex qed tistressja u Nkam, meta nirċiv il-messaġġi minn għandkom li tgħidu li vera tħiddu gost tarawni u li tħossu li jiena ġenwina. Vera, onestament ġili naqra dak il-messaġġi u nifqa' nibki mhux all out ma hekk ninżil li dema għax tant kemm napprezza jiena għaddejt minn żmien għal min ma jaf fej vera kelli stima baxxa tiegħi nnifsi hekk. Vera ma kontx konfidenti, vera kont nobot li nnifsi hekk inħares lejn il-mera u like ngħid jaq. U dejjem kont inħossni li m'iniex biżejjed f'kollox jiġifieri mhux ġast dera. Anke l-ħin kollu rid nimpressjona l-omm u l-missieri, il-ta' madwari, tipo m'iniex biżejjed tkompli taħdem u hekk qatt min kuntenta. Mhux jiġifieri qatt min kuntenta x'jien irrid iktar in terms of materializmu. Ma inħossni li nagħmel x'nagħmel
ma nikkuntentax il-ħadd ieħor meta nirċievi messaġġi bħal dawk li qedtilkom dan jgħiduli jieħdu gost jaraw lili għax jiena kif jien hekk u mhux I'm trying to be fake jew hekk veru. Ma nafx. Hekk napprezza ħafna, onestament, bla kliem. Ma nafx kif spiċċajt inredden hekk għax ma kienx il-punt ta' dal-intro. Ma qed might as well, intom jiskom il-bib tiegħi wkoll at this point għax noqgħod inredden u tismawni. That's the news u hekk ukoll jisni niddokumenta r-reazzjoni tiegħi lejn din l-aħbar għax vera ma stennejtix u forsi għal ħafna nies ma tfisser xejn għax it's just another reward li tara fuq social media ta' dawn l-influencers u hekk. Ma nafx. Għalija tfisser ħafna u anke l-fatt li nominata. Diġà m'hemmx għalfejn irbaħ to be honest minnu nominat fil-kategorija tiegħi tnejn minnhom naf min huma l-persuna oħra ngħid il-verità ma nafx minni. Imma tnejn l-oħra jidhru li ġifieri huma content creators vera tajbin il-kontenut li jitfaw u hekk, so I'm not expecting li ħanirbaħ, imma diġà biżejjed għalija li nkun nominata. U kif qed ngħidu hekk. Ma ngħidilkom bħalissa jiena ħajti all over the place. X'inhi d-data llum? Illum l-10 ta' Mejju U jiena qed li d-darba li jmiss li ħammur Malta ħadkun f'Lulju. Imma naħseb issa ħanerġa' ninżel Malta ġimgħa oħra. Ma nafx għadni at this point għadni ma qtajċ il-flights, vera nixtieq ninżel ġifieri l-unika ħaġa li tiżommni il-flus ngħid il-verità. Ġadni kif ninżel, nerġa' ninżel f'Lulju, ninżel fil-miliet, jaf probably nerġa' ninżel f'Novembru għal graduation toħti. Ma qed nipprova ngħid lil nifsi li it's fine, flus jerġgħu jiġu din l-opportunità mhux ħaterġa' tiġi għax ukoll apparti di ġifieri il-weekend tqabel eżatt għax di ċ-ċerimonja ħatkun fid-29 ta' Mejju. U l-ħadd ta' qabel mistednina l-tiġ tal-familja tagħna ta' Daniel u Daniel sejjer ġifieri jiena qed illallu għadni kif niġi ma nafx kif jekk ħanagħmel biex nirranġa x-xogħol u hekk. Imma issa qed la sa ma rridx nitlef żewġ affarijiet, speċjalment tiġ tal-familja dejjem sabiħ tmur, ovvjament, u ma rridx nispiċċa ma mmurx. So naħseb ħammur Malta nerġa'. Ma x'taħwit. Imma fl-istess ħin, it's fun, ħanerġa' nara familti, ġifieri ma jimpurtax again, il-flus jerġgħu jiġu dal-affarijiet ta' darba u daqshekk. So kif tafu jiena nipprova neħuħsib il-flus ħafna, so hekk xi kultant dal-expenses noqgħod ngħid should I touch my savings u hekk, imma il-savings għalhekk qegħdin għal dal-affarijiet. Imma insomma, issa I'll keep you updated. Ma naf fejn sejjer dal-vlog again. Hopp li nipprova nifilmija daqsxejn matul il-ġimgħa imma sa naraw għax chaos galore. Imma suppost ħanoħorġu issa għandi ħafna qadix nagħmel u l-vera nixtieq nuża dal-weekend biex nibda naqta' affarijiet mit-to-do list għax nispiċċa noħroġ. Ma nistix affarijiet li għandi fit-to-do list u mbagħad fas il-ġimgħa ovvjament nibda nħossni overwhelmed għax irrid naħa max-xogħol, mal-gym, mat-tisir, maċ-chores. Ħanejt Daniel jaqaf jilgħab il-PlayStation. Daniel! Immorru! Okay. Hello. Jay, just a reminder to chill, man, u just enjoy life, għax għandi stress fuqi u għana mixin il-Daniel bdejt ngħidlu ħarġejna bir-rota u uffet ħossni qed naħli l-ħin, imma għalli kieku ma ġejniex bir-rota ma konniex ninsertaw u nkantaw. Ġifieri, stay positive Maraja. Toqgħodx tixtenna. Il-ħisa kienet. Għaxa għaw biċċa għandu għaċ-ċentru. 800,000 bis. Biċċa fiċ-ċentru fejn dejjem ikun isa agency u jitfaw jirreklamaw id-djar insomma l-bejħ u dejjem noqogħdu nifqu biex naraw kemm huma noqogħdu nixxenqu. Naf li dejjem inġib il-biċċiet sbieħ u hekk, imma bħalissa hekk qed jaqlaw it-triq u qed tiderek, okay, biex nkun realistika. U l-ħsejjes tal-karozzi u l-muturi hawnhekk jeżistu wkoll by the way. Ma araw naqa' xorta. Xorta tidher sabiħa ma tistax tgħidilha kera dil-biċċa. Dat-tem. Illa għallu Daniel, issa qed nifhem għal qalawa. Għax għamlu roundabout. Illa għallu. Kemm għamlu malajr ma dof. Għax hawnhekk kien hawn lights qabel, so issa għamlu roundabout. La, how funny. Ilna ngħixu hawnhekk
biżejjed biex naraw il-bidliet fil-infrastruttura. That's why suddenly Nejn l-istess. Ġejna dekakel. Ma nafx. L-aħħar darba li ġejna ġibna żewġ tipi ta' burgers differenti u nsejt li kienet it-tajba. U għandi feeling li ma ġibnix li kienet it-tajba, ma ħanurikom. Għax ġibnihom l-istess. U jiena vera ddejjaqni raw onion. Minna li waħda minnhom ma kienx raw onion jew. Ma nafx. Imma daw vera tajbin, daw kull darba li niġu nġibuhom. Korean fried chicken hawnhekk by the way. Tajba tidher. Tajba? ħafna. Tajba taħseb li ġibna. Jiena toġobni di. For a change qed nieklu imma I mean ovvjer li nieklu. Nandu da minn dik. Ara nemmen il-ħobs imma jisek għajer. No, l-lum spicy, eh? Aha. Good. Spicy. Minna li Malta fetaħ wieħed hekk. Għax telaw li jeds ta' Korean fried chicken jekk jagħmel dal-istil. Ma meta ngħidilkom li hawnhekk tiftaħ il-bib u tara tiġra. Mhux biċċajt minn. Ħajma. Nuċċali. Ħara naqa' minn. Kellek il-kuluri naħa. Vera. Imma anke ġest inħares mill-viewfinder. Xi ġmiel. Il-garden tagħna u l-ġnien tagħna dabba tiegħi toqgħod tgħidli li dal-ġnien tagħna ta' appartament. Temp glorious. Ek. Tiftax xiri dik id-diska. Feels like summer. Ħarex niġi copyrighted. Oh, raw. Xihlew. L-annimali, għara. Tis niżuromu. Ix nużuromu. Kemmu pictureska u hekk minn. Però l-lum vera kisu s-sajf istra. Naħseb xi 24 u għela l-lum. Ngħidlhom hello! Tkun nibbilanċja sew. Hello! It's a Sunday u għalina il-ħadd ifisser. Xi fisser bakil? Errand day. Errand day. U għadna kif ngħidu, tipo konna nimmaġinawna ħan nispiċċaw nibdew nqattaw il-ħadd u urihom xi xtrajna. Ara naqra x'mor nixtru. Website. Biex nimsaħ marja. Bdi Il-biċċiet. biċċiet biex nimsaħ il-madum bid-defel. Fil-era l-ħajt għax meta movie għajna ħallewna toqof fil-ħajt. Le, ħallewna il-coat hangers imtaqbin ġo toqob literalment spiċċuti. Kavilji biex nidrilja u nwaħdu l-kavilji fit-toqof. Adult life, adult life. U xi affarijiet oħra. U potta irrid nbiddel il-pott ta' pjanta li għandi għax naħseb wasal żmien inni xajta minn Settembru u suppost kelli nbiddilha wara xi 3 xhur qatt ma bidiltu. So issa peress li rebbija suppost okej żmienu li nbiddel. U taf xiex forsi rrid niċċekkja wkoll plant feeder għax qatt ma xtrajt. U jagħmilhom tajb apparently għal vitamini u hekk. Għara naqra ta' fil-li fġuħom naqaw, fġuħom nax l Mother's Day u koll. Ups. U issa adulting nimlew it-toqob fil-ħajt. Mela, nċarbu għaw marġib. Kif għanamlu? Namlu bawl? Għaraw barat, my god. Inneħu. Isma, xintet li biex nxarabu mod toqob qabel ma nagħmel il-fider? ċini, issa, għaxin kalla ma jizomlokx għax. Ma t-tagħmel għal-bicċa toilet paper. Nembila, issa Ma t-tembila ta' għandek il-kebab tal-injam stick Taħseb xoxna wis di. Le, għafka miħaxna di. Itfa, marja, għanejlek, itfa naqpa texture toħla. Dejtek. Għajja t-tfa f'tisfu l-paletta.
toqob. Le, mux l-istess toqobu, mux il-post. Ma tamlomx viċin ħafna. Le. Jew inti għal-ċans kifet li għax Le, tija kwarta ċans. No, il-bira ma komplejċ nivlogja wara li konnet namlu it-top, insomma. Imma l-lum it-tnejn u għet li l-nifsi li wara xol ħan nivlogja. Għaxat l-kom nixtiq nivlogja naqra iktar fost il-ġimma u għet ħan nibda billi nurikom xamilna. Tiġudikawx il-handy men and women skills tana. Veri daw it-top ħafna ħjar mill-bira, għazin sakemm nixef volja jisu jidru naqra iktar. Imma daw kif ġew, kif qed taraw di vera mawġa, għamilnija vera mawġa kumparat mal-oħrajn. Imma not bad. Dik l-aħħar waħda u tidher li għamilnija l-aħħar waħda dik. U ħilna di wkoll li jekk rajtu il-vlog tiegħi rajtu li xtrajt di minn Malta, so dan dilta wkoll. Għad nirrid nitfal ġigiget li kien hemm hemmhekk għax ħallejna il-filler jinxef. Daw ġew tajbin. Għax il-ġanna, jekk fimtu sew, peress li għaw daw, bil-forz ridna nitfawhom naqra iktar il-fuq mill-li kien hemm, ma stajniex inresquhom fil-ġemp. So ħew lejnihom naqra, di l-ar waħda, di l-iktar waħda li kienet imkissra, ma mhux aħna kissernija. So nafx, provajna. U actually bira wkoll qedtilkom li kellna mmorru nixtru il-mija imma kien magħluq so mmort illum wara x-xogħol għax irrid inbiddel il-pot ta' din nagħmilha f'pott ikbar. Miskina għandha xi weraq sofor u ma nafx għala, ma nafx hekk hux nieqsa mill-ilma. Taf kif għatimna kol maw? Mhux naddaf. Jien. Jara għandha r-roots mhux tab xejn bati miskina kif huma. Jien naħseb li tagħmel iżjed familja da. Mhux ovvja, ma waraw. Fil-nota fil-bieraħ. Eżatt issejbu mhux Ġibhom li ħalli nerġa' nagħmel aktar il-ġemp. Miskina r-roots kif huma mattar. Sadejni. Hija xi nagħmel. Nitfaw. Ħana tilka. Inti hija tikkontrolla. Inti bdejt tikkontrolla? Naħseb biżejjed. Kien naħsebta. Aħħi xafna. Zibel. Da bil-kalzett il-bojot jien. Oh, again. Skużawni jekk id-dawl mhux laqwa hawnhekk, però għadha fil-kamra tas-sodda għaliex dan jiela tira fil-PlayStation fis-salott l-open plan insomma. U għadni kif inlesti naqra l-kummenti u nwieġibhom fuq il-video li għadda u onestament vera grazzi lil kull min isib ħin jikkummenta vera ma nistax nispjega kemm napprezza. Għas nista' nemmen li hawn min ġenwinament ikun looking forward li jistenna l-video tiegħu u li l-video tiegħi iġibilhom il-kuntentizza vera grazzi onestament is-support tagħkom it doesn't go unnoticed u vera nieħu gost nara l-kummenti u llum hekk speċjalment wara l-video tal-bira il-fatt li ħafna nies irrelataw hekk Isa, it validated what we are thinking, insomma. Ħaġa oħra wkoll li qed ħana bdejtjakom, ħanerġa' mmur Malta ma dofqas nista' nemmen. Issa hawn min forsi jaħseb li il-fatt li ħanerġa' niżel Malta x'vera nimmissjaw tonħossni homesick u hekk. Mhux għalhekk taf insin vera kuntenta hawnhekk. I love my life hawnhekk l-Olanda. U ġenwinament sejra ħabbattiċ, għal-kem vera kontenta unek nħoss ta' xej FOMO meta jiltaqaw il-familji u hekk u vera mux taqax nitlef tieċ tal-familja ma nħata Daniel, xovment jina il-familja ta' Daniel at this point jisom il-familja tijaj, mux jisom huma l-familja tijaj u vera ma rċet ilfu u kif ħabtet daw di l-awards insomma ta' Frija weret jisa sign mill-univers li might as well ninżel Malta l-jom. Meħa mor is-sibt minn Brussels minn flok so ta' xej ta' traveling għalija imma ma jimportax għal make it work
xorta nispiċċa fuq it-train u fuq il-boss jekk nagħmel xi xogħol jew fuq il-laptop jew ta' tutorials għax dik ukoll baqali 3 tutorials mejju u għalhekk qed nistressja wkoll għax hija xi ħaġa li jiena tip ta' persuna li jekk ħanagħmel xi ħaġa jew nikkommettija xi ħaġa vera niddejjaq nagħmilha ħażin u għalhekk ukoll ta' nistressja ħafna lil nnifsi għax nistettja ċertu expectations u ċertu pressure fuq innifsi. U probably meta taraw dal-video naħseb inkun Malta, inkun it-tieċ jew kull-esta mit-tieċ ma nafx insomma, ma nafx xin ħajħorġ dan. Naħseb issa ħanqatta naqra ħin nikteb fuq id-diary x'għandi bżonn nagħmel għada biex nipprova nneħħi l-ħsibijiet minn moħħi għax l-aħħar innutajt li meta ma niktibx x'għandi fuq moħħi nibqa' newden speċjalment qabel ma norqod u moħħi jibqa' idur żgraga hekk. Good things, exciting things happening imma fl-istess ħin hekk qed nistressja wisqax għandi ħafna affarijiet going on u nipprova nagħti l-100% f'kollox ma jirnexxilix ovvjament għax min iżdik jirnexxielu. Imma issa ħanqaf ir-redden għax inni 6 minuti. Kellimkom għada il-lejl it-tajjeb. Hello nies! It's Eurovision time, għadu kif jibda. Jiena libsa aħmar bħal Mirjana biex nkun fit-tema, ovvjament, Viva Malta, imma ħajibda. Tamam, nisa kellimkom throughout. Oh my god, aħna jmiss! Kemmi tajba! Oh man, qalbi jtħabbat. Look at worse. Oh my god. Let's have a look at the next 3 countries. I don't know. Serbia and Malta. Armenia. Oh, I'm denied. Let's have a look at Malta. Oh my god, there's a white one Austria now. and Greece. Please. The next finalist is Austria. Oh yeah, bro. Baqatni bis. Malta. Please. Montenegro and Georgia. Għed jgħidu Malta. To qualify is Malta. Congratulations, Malta, for securing spot number 9. There is Lajna din il-filmja. Hello nies. Dal-vlog da xejn all over the place, to be honest. Laħar il-filmjajt, naħseb l-Eurovision Eurovision u literalment il-filmjajt il-reazzjoni tijaj li naħaddu u għast tkellimtkom iktar. Immeħe, għaddejna l-Eurovision, illum is-sibt by the way. So il-lejla l-final. U s-ovviment il-lejla nif-filmja. Oh my god, kemm jien eċitata għal-Eurovision, guys, għadkom għastafu fl-axħar ħanaraw finali fejn kwalifikajna. Is-sena l-oħra l-Olanda u la Malta ma kienem fil-finali, so dis-sena hekk vera eċitata biex nkun nista' nivvota lil Malta. Ovvjament minn hawnhekk jiena nista' nivvota l Malta, President disim Dutch. Ska tal-Olandiżi ma tantx ġbitni. Imma jiena apparti Malta, my second favorite to win hija Finland. U l-Awstrija sabiħa wkoll, imma hekk ma nafx jisgħu simili tas-sena l-oħra tal-Awstrija. So yes, Finland and Malta my favorite too. Imma għadni kif nifilmja video li ħa noħroġ għada, għadni rrit neditjaħ, nispera jirnexxi li neditjaħ. Eħemma kont libsa dal-outfit. Immissa ħarġin, ħammorru nieklu, ġaħriġna iċ-ċentru dal-għodu għax rrit nġbet xi biċċiet għal-video ta' għada. Meħes ħammor niektu, ħammor nindu pizza, l-ġimgħa l-oħra vera xtaqna pizza u ma morniex u konna ħanġbuha take-out issa l-Eurovision, imma to be honest, naqra ġurnata sabiħa. U għed forsi kollom post, għax ġa fejn hobbu morru amiċi fiċini jismu, ikollu daqxejn nis normalment.
So ma nafx sammorru forsi daħluna forsu le. Issa naraw. Imma that's the plan, to be honest. Bajt minnek, inkellimkom il-lejla. Najmis! Ha, għanna maqrut. Għamiltu għaw. Malta raħibejni! Cheers! Ajja! You should know. Jake fil-background today. Woo! Fingers crossed, guys. Fingers crossed. Jien votajt, by the way. Votajt the full 20 votes. Ma nafx nkellimkom meta jiġi televoting għaw meta jħabbru. Guys, ħanibdew. Ħantinnar. ħajibdew jgħidu l-votes. Meta jgħidu tal-Olanda u ta' nkellimkom. Time to reveal the points from the national juries of the 37 countries. Good evening, Europe. This is Stockholm calling. 1 point down. Music, madness, and Ma jistħux. magic. Easy. Tanġ bdejna bit-tajjeb. Raħna. Good evening, Europe. What an amazing night it's been. It's national poets, Tamata, Morat. Armenia! What the f***? Ejja, l-Olanda, li. Good evening, Europe. Goedenavond vanuit Amsterdam. Oh, għasħajtuna punt wieħed. C'est la vie. À 12 points. Go to Austria. Austria 12. Guys. Biddaw. Asħan kommenta. Naħseb il-comments fuq Facebook bizzejiet. Disappointed AF. Ħammur norqot. Hello, ma nafx komment ninsema għaxa dal-airport. Kifet biex dal-video ħanerġa mur Malta. Bħalissa nistana l-flight biex mur Malta baqa li satej. Propju suppost departure xi sija kwart oħra imma for a change għandu delay. Kifet il-vlog ġejt minn Brussels, so dal-airport dejjem hekk. Meħe, grazzi ħafna tal-rejtu dal-video, ma komplix nifilmja wara l-Eurovision u staddit literalment ġimma, ovvjament my reaction said it all, disappointed, ħafna, ma memx tagħmel laqwa, to be honest li Mirjana kellha esperjenza tajba u għas-sena d-dieħla u memx tagħmel. Anyways, I'll keep you updated fuq kif imur Malta, ma naħsibx ħan nifilmja u nivlogja ġimma sħiħa, to be honest, għax again irrid nifoka x-xogħol għaliex xogħol nkun qed naħdem. U nixtieq ingawdu wkoll it-tieġ u l-familja u hekk, imma forsi nivlogja l-event ta' Free Hour. Ma nafx, mbagħad taraw fil-video li jmiss. Ukoll dil-ġimgħa li filmjajt fil-vlog li għadkom kemm taraw, għamilt li mqaret ukoll u ffilmjajtu wkoll u ffilmjajt ir-reazzjoni tal-kollegi tiegħi in full, so probably l-video ta' wara dan ikun jiena nagħmel l-mqaret l-ewwel darba. So yes, stay tuned for that. Dak kollox għal-video tal-lum, nispera li ħadku għastaraw, grazzi ħafna tal-li segwejtu bħas-soltu, tinsewx tamlu like, subscribe u narakom fil-video li mis. Ciao, ciao!